F7 snin li illu fis-seħħ il-proġett tal-installazzjoni tal-smart meters kienu biss 42,000 li kellhom smart meter installat u li jiffunzjona tajjeb. Sa dan it-tant fi 3 xhur taħt gvern ġdid 24,000 smart meter kienu installati u bekk in-numru laħa is-66,000. Tul dawn l-aħħar 7 snin wara l-proġett tal-smart meters kien ilu għaddej, il-Gvern Nazzjonalista neda għandu pratikament qabel l-elezzjoni kellu 42,000 meter li ġew attivati li jaħdmu li pratikament l-arms kienet tista' taqrom mod remot. Jiena insistejt mal-arms u tkellimna maċ-chairman tal-arms kif ukoll maċ-chairmans u CEOs tal-Water Services u l-Malta tilhom ma jistax ikun. Sal-aħħar tas-sena rridu nżidu n-numru bil-qawwi. Ix-xahar li għadda attivajna 24,000 meter ġdid, ġifieri issa n-numru laħaq 66,000. Stqar dan il-Ministru tal-Enerġija u l-Konservazzjoni tal-Ilma Konrad Mizzi meta ndirizza l-laqgħa ta' konsultazzjoni pubblika bit-tema Gvern li jisma'. Il-Ministru Konrad Mizzi qal ukoll li s'issa diġà bdew skemi ta' pannelli fotovoltaiċi iżda wiegħed li sal-aħħar tas-sajf ser ikun hemm pjan ġdid għall-enerġija nadifa. Il-Ministru ħabbar ukoll li fid-dawl ta' riformi li saru fl-Enemalta qabel l-elezzjoni biftehim mal-General Workers Union ser jinħoloq board li ser janalizza l-ilmenti tal-ħaddiema tal-Enemalta u bekk ikun hemm proċess trasparenti biex dawn l-allegat inġustizzi jiġu solvuti. Fil-laqgħa ħasem ukoll il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna li min-naħa tiegħu stqar illi f'dawn il-mitjum taħt gvern ġdid irnexxielu jżomm l-istabbilità finanzjarja li kienet medda bi kbir minħabba situazzjoni f'Ċipru. U stqar li llum l-affarijiet ikkalmaw ħafna u permezz tal-approvazzjoni tal-budget kien hawn kontinwità u s'issa l-ekonomija sejra għall-aħjar. Fil-fatt matul din il-ġimgħa kien irreġistrat tnaqqis fin-numru ta' nies li qegħdin ifittxu x-xogħol. S'issa għandi pjaċir ngħid li l-ekonomija sejra ħafna l-aħjar, l-aħħar qabel ma ġejt hawnhekk irċevejt għax aħna jiena nirċievi ġimgħa b'ġimgħa il-xogħol u il-qatt waqa' bejn ġifieri fl-aħħar ġimgħa li rrapportaw li f'Ġunju waqa' b'52 persuna il-qatt. Da f'ġimgħa, ġifieri biex nuru il-konsum żdied, id-dħul mill-VAT żdied ukoll u l-ekonomija sejra tajba. Il-Ministru Cicluna qal li mill-bidu tal-ħatra tiegħu huwa qabbad espert waqqaf unit biex il-Ministeri jitalmu kif għandhom jaqtaw il-ħela li kien hawn. Dan kien meħtieġ għaliex il-Ministeri ma kellhomx stima tal-ispiża tagħhom jew kif inhi magħrufa projected expenditure. Dwar il-pensjonijiet huwa qal li l-qudiem ser jiġi introdott it-tielet pilastru kif ippjanat fir-riforma tal-pensjonijiet u dan sabiex iż-żgħażagħ ikollhom serħan il-moħħ sakemm dawn jiġu biex jirtiraw. Intant tul din il-laqgħa saru diversi interventi minn dawk preżenti fejn esprimew l-apprezzament tagħhom għall-inizjattiva tal-Gvern li permezz ta' dawn il-laqgħat ta' konsultazzjoni qed jibqa' viċin in-nies.